hemm faxxa ta' nies. Lej da mhux se jagħmlu tabella malta żgħira n-nies magħrufa jien nafe tkun minn Manchester u tmur Londra ma jafek ħadtu. Hawnhekk jafek kulħadd. 70 ruħ kuljum imorru jeklu dar Papa Franġisku. Se tiftaħ su kiċin oħra il-belt jiġifieri. Kemm imorru nisi talbuħat il-President? Ukoll. U kemm imorru nisi talbuħat il-Kappillani? Il-Kappillani ħadd jagħmel announcement fil-qudies għal ċalli miċċeli ġiet talab. Ma joħorġux fil-beraħ. Għandek il-ker ta' ben 95 li huma għadhom bis-soldi li għam fer ma sit il-kera. Għandek il-kera ta' wara 95 li ma kontrol ta' xejn, mbagħad għandek il-social housing. Li huwa problema oħra, ġifieri jien naf itik post il-gvern għax inti fil-bżonn jien naf 200 euro fis-sena. Mbagħad jiena nirbaħ il-lotterija u nibqa' ħallas 200 euro fis-sena. Jew inkella jiena nieħu promotion fuq ix-xogħol, il-mara tibda' taħdem, it-tfal jibdew jaħdmu u flokpaka jkolli erba' ħames karozzi u nibqa' ħallas. Jiġifieri hija komplessa.